Il-wien, arti u divertiment. Din hija l-atmosfera li se tilqa' fiha l-attività tal-umbrellel artistiċi fi triq il-kbira ħaż-Żabbar. Mis-sibt 13 ta' Ġunju tirritorna l-attività annwali Żabbar Street Festival. Minn barra li se tkun attrazzjoni artistika popolari għal fotografija, l-attività ser tiġbor fiha numru ta' attivitajiet għal familja fosthom logħob bil-VR u animazzjoni li jibdew mis-7:30 ta' filgħaxija. Il-President tal-Aqda Madonna tal-Grazzja San Michiel Quintin Xerri spjega ir-rabta tal-umbrellel ma' ħaż-Żabbar. ħaż-Żabbar għandu rabta ma' l-umbrellel, partikolarment fi żmien il-festa. 4 snin ilu kienet nibtet din l-inizjattiva fejn bdejna nagħtu kulur lil waħda mit-toroq prinċipali f'ħaż-Żabbar. Kompla jgħid li l-attrazzjoni tagħti kuluri lill-lokalità filwaqt li taqqat il-komunità Żabbarija. Elenka attivitajiet oħra fosthom wirja ta' karozzi klassiċi u moderni fiż-żewġ pjazzi sewlenin, tournaments tal-biljard, big screen bil-lob tat-tazzja tad-dinja, stands ta' artiġjani lokali bi prodotti vari, artisti li se jkunu qed ipinġu murals live waqt l-avveniment u ikel u xorb minn diversi stands madwar il-lokalità. B'innovazzjoni ser inkunu nżidu numru ta' artifatti fosthom artifatti kbar bil-melħ fl-art kif ukoll tiżjin dekorattiv ieħor li se jkun qed jagħti kulur mhux biss lil din it-triq iżda wkoll il-pjazzas prinċipali f'ħaż-Żabbar. Il-Ministru għall-Gvern Lokali u Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zarafaċevelli qalet li attivitajiet kulturali bħal dawn huma xhieda tas-sens ta' komunità li titrawwem fraħal. Żidet tgħid li l-benefiċċju addizzjonali ta' attivitajiet bħal dawn huwa li minnhom igawdu it-turisti u familji li jiġu jqattaw ħin ma' xulxin.